Jiena mela hawnhekk ħanimxi għal naħa l-oħra għaliex ħanitkellem bir-Russu issa qegħdin jgħiduli mi għandi lil Jana Bsajla illi hija Russa imma jiena jekk m'iniex sejjer żball, Russu m'għandix idea, però jekk m'iniex sejjer żball privet tgħid Privet qed tfisser hello. Sem naf bil-Russu ma naf xejn iktar, però moħħi mistrieħ għax nitkellem bil-Malti daqsi. Kif inti qabel xejn? Lil kulħadd. Tant ieħor lilek Jana. Jana hija litrarja. Ġifieri spjegalna eżatt x'inhu huwa x-xogħol tiegħek per se. Jiena bħalissa naħdem fil-qasam ta' traduzzjoni literarja, jiġifieri neqleb xogħlijiet literarji, proża, poeżija, mill-Malti għar-Russu kif ukoll mir-Russu għall-Malti. U bħalissa nagħmel f'dan il-qasam stess biex intejjeb il-ħiliet tiegħi id-dottorat. Qed tagħmel id-dottorat fit-traduzzjoni. Sewwa. Fit-traduzzjoni U letterarja. jgħinni ħafna din il-ħaġa. Sewwa. X'kienet imma li ddeċidejt din li maħabba lejn il-Malti minn fejn bdiet? Għaliex ngħiduha kif inhi, ir-Russja litteralment m'għandix bżonn il-Malti. Ir-Russja hu ġifieri superpotenza. Nista' ngħid li l-Malti għala volja hija lingwa żgħira, hija rikka immens u sabiħa. Jiena peress li jiena nkun diġà iggraduata bil-Masters fil-Lingwistika, il-lingwi nħobbhom ħafna u meta ġejt hawn f'Malta 15-il sena ilu u meta smajt il-Malti bdejt ngħid kemm hu sabiħ dan l-ilsien għala volja kont naf l-Ingliż tajjeb ħafna mhux għax biex ngħid imma jiena il-Malti. Gradwata fil-lingwistika ġifieri. Jiena ma bqajtx nużah l-Ingliż, nużah biss f'xi mal-barranin. F'xi qosma uffiċjali, fl-università pereżempju niġi bżonnu, imma l-Malti għalija ħajti sar. Nista' ngħid li bdejt ngħid irrid nitkellem b'din il-lingwa, irrid nistudjah, imma l-problema kienet li dak iż-żmien jiena ma sibt xejn literatura li tista' tgħinni titgħallem il-Malti mir-Russu. Sibt xi kodba mill-Ingliż, fil-fatt talimt il-Malti mill-textbook għal-barranin through English, ġifieri mill-Ingliż. U mbagħad kull ma kont ngħid, kull ma kont nagħmel wara li għaddejt dan il-ktieb biex insir naf il-ississin tal-grammatika, tal-ilsien, vokabularju bażiku. Kien hemm xi eżerċizzji jiena kelli kollox bażiku, però kelli idea ċara ta' struttura ta' lingwa ġo moħħi u b'hekk bad din lingwa malajr nista' ngħid. Però jekk inqablu l-istruttura tal-Malti u nikkomparawha inqabluha mal-istruttura tar-Russu. Lingwi totalment differenti. Hemm xi ħaġa komuni jew xi? Hemm xi ħaġa komuni, iva, peress li l-Malti jikkonsisti nista' ngħid fi tliet elementi. Hawn kliem li jkun ġej mill-lajn Anglo-Sassonu kif ukoll miljun oħra, Semitiku u Romans. Fil-lingwa Russa kliem komuni li għandna li wkoll kien ġej mill-lajn Romans jew Anglo-Sassonu. Pereżempju, xkola ngħidu, skola, computer, fenomenu, fenomeen, eccetera, ftit kliem, però ilsna totalment differenti, għandna l-alfabet ċiriliku. Li aħna għasadeja tiegħu, ġifieri għalina jibqa' tħażżis ngħiduha kif inhi. Sewwa. Però nista' ngħid li ma sibt ebda diffikultà nitgħallem din il-lingwa u anke biex nibda naħdem dan il-qasam, għax skaprejt biex neqleb pereżempju jiena kull xahar għandi fir-rivista Russa Kulturali għandi paġna tiegħi fejn kull xahar nitfa' traduzzjoni ta' xi poeta Russu klassiku, direttament mir-Russu għall-Malti ta' xi poeżija tiegħu, ma sibt ebda differenza biex neqleb xi oġġett jew fenomenu dak li jfisser fir-Russu għall-Malti u mhux tal-hekk kollox nagħmel bl-istess metrika. Għax kif nafu il-poeżija tradizzjonali Russa miktuba bir-rima, mhux bil-vers ħieles. U mhux billi teqleb u ġib l-ispiritu tal-poeżija fi traduzzjoni, trid tieħu ħsieb il-metrika, jiġifieri ir-rima.
U peress li il-sin Malti huwa għani ħafna, hawn ħafna sinonimi tal-istess kelma ġejjin mill-ijun differenti. Per eżempju, kjawgba, stilla. Qed nieħu pjaċir li qed tgħidha inti għaliex issib tiskanta kemm hawn Maltin li jibdew iqablu il-Malti per eżempju mal-Ingliż. Jgħidulek għax inti semmejt użajt il-kelma għani. Jien ħanuża l-kelma rik. Hawn min jgħidlek illi il-Malti mhux rik daqs lingwi oħrajn bħall-Ingliż eċetera. Però kif qed tgħid inti li qed ngħidu poeżiji. Ġifieri inti tieħu ħsieb illi anke rima. Anke rima u dejjem ħriġ sodisfatta. Dejjem sibt sinonimu tal-kelma. Lingwa kif qed ngħid rikka ħafna għax tikkonsisti fi tliet elementi. Ekku, sta l-persuna mela li ma jkunx ħażin u jieħu ħsieb trid il-lingwa biex tidħol fiha, jekk il-bniedem ma jkunx iħobba m'hemmx tagħmel. Nafu koll li inti ħdimt fuq proġetti ta' kittieba Maltin u traduċejthom fir-Russu fejn saħansitra ġew ippubblikati wkoll kotba ir-Russja ta' Maltin. Iva, tlejdinna uħut minnu. Mela le, 3 snin ilu jiena libt u ippubblikajt fir-Russja ġiex kodba tal-ħabib kbir tiegħi u awtur favorit Trevor Zara. Sewa. Il-ħajja sigrita ta' Nanna Genoveffa. Li huwa l-ktib favorit tiegħi. Vera? Huwa l-ktib favorit tiegħi dak mill-kitbiet ta' Trevor Zara huwa wieħed mill-ngħidlek jiġi maqlub f'ħafna ilsna tiskanta għax vera ktib tal-ġen. U it-tieni ktib sfidi hawnhekk diġà għandek kliem bil-Russu u kliem bil-Malti għax pubblikatur iddeċida li importanti li jitfa' l-isem tal-awtur u l-isem tal-ktib bil-Malti wkoll biex il-qarrej Russu ikun jaf mal-ewwel daqqatajn lejn il-qoxra li dan huwa ktib Malti għax tiskanta malli ħarġu sentejn ilhom dawn il-kodba il-qarrej Russi bdew jgħidu dik hija xi ħaġa estremament rali għas-suq Russu u ħadu ħafna gost u jgħidu iridu iktar kodba ta' kittiba Maltin. Li Maltin u qed naraw bħalissa evoluzzjoni fil-kitba, ġifieri għandek ammont ta' kittiba anke żgħażagħ u anke kittiba kontemporani li qegħdin joħolqu ħafna xogħol ħafna kitbiet. Xogħol tal-kwalità. Tara li ekku, tara li hemm suq għalihom ukoll fil-dak Russu? Mela, hemm suq għalihom. Iva. X'jiġbed l-iktar imma? Ħanajdlek li l-qarrej Russu fil-literatura Maltija jiġbdu l-elementi li jkunu għalih eżotiċi, bħalma pereżempju jsir jaf kif hija il-ħajja ta' din il-gżira, x'inhu l-ambjent u ċerti qarrejja għax jiena dejjem insegwi feedback online. Bla dubju. Jgħidu bil-mistħien nistqar li laqas biskont naf pereżempju li teżisti lingwa Maltija. Kienu jaħsbu li hawnhekk kulħadd jitkellem bl-Ingliż. Jiġifieri jinteressaw ruhom f'Malta. U dik taffaxxina nimmaġina lil ħafna barranin li jgħidulek isma' daw il-poplu ċkejken u għandu lil-sin tiegħu. U għandu talent kbir hekk fil-fatt jgħidu. U jiena f'dik ir-rivista li għandi paġna kull xahar nitfa' mhux biss ftit lezzjonijiet tal-Malti għar-Russi biex jitalmu l-Malti, kif ukoll il-poeżija Russa maqluba l-Malti. Jiena bdejt f'dik ir-rokna bdejt ukoll nippubblika novella moderna Maltija. Ukoll. Neqleb novelli stejjer osra tal-kittiba Maltin kontemporanji għar-Russu u nippubblikhom ftit. Ġifieri bħalissa jiġi publikat xogħol novella Is-Siġra tal-professur Ġofri Ġieri. Sewwa, u dak tiġi publikat? Bir-Russu. Bir-Russu. Ukoll. Naf li hawnhekk għandek xi kotba oħrajn. Iva, din hija ġabra ċkejkna tal-ewwel poeżiji tiegħi, ħriġ ta' xi 7 snin ilu. Xogħol oriġinali tiegħek. Oriġinali, poeżiji miktubin oriġinarjament bil-Malti. U nista' ngħid bi kburija li 2 poeżiji miktubin minni bil-Malti. Għaxek nistgħux niffukaw fuq il-ktieb għaliex huwa ta' min wieħed joqgħod. L-imħabba tal-Istilla Polari. Sewwa, kont qed tgħidli illi li ġiex poeżiji minn tiegħi ġew ippubblikati fl-antoloġija tal-poeżija Maltija li ħarġet milux
u li hija immirata għal studenti li preparaw għal eżami tal-Malti fil-livell avanzat. Laħwa, Ma għadni ma nistax nemmen. Dak huwa bla dubju ta' xejn unu. Ka jistudjaw il-poeziji tiegħi u proset. Għandek xi kodba oħrajn li nixtieq li nitkellmu fuq dar revisti. Din hija ġabra tal-poeziji maqlubin mir-Russu għal Malti. Din iġabra hija riżultat tal-proġett li kien organizzat mill-Mużew tal-Kantawtur Russu li nsab fil-Polonja fejn il-poeziji tiegħu ġew maqlubin f'bosta lingwi tad-dinja. Issa per eżempju, għax jiena qed ngħidlek Russu m'għandix idea, Vladimir jekk nistgħu nerġgħu intellaw. Vladimir Vysotsky. Kif tippronunzja? Vladimir Vysotsky. Jiġifieri dan il-ktieb esklusivament bil-Malti fil-Baħar ta' Dmuħ ismu jinsab fil-mużew fil-Polonja. U hawnhekk għandi xi ftit xogħlijiet oħra ukoll xi 7 snin ilu ħriġt frażarju Facebook Russu Malti biex ir-Russi jistudjaw il-Malti. Ġifieri Russi li jkunu għadinaw Malta. Iva, anke barra minn Malta. Dawk li jiġu pereżempju għal vaganzi interessaw ruhom f'dan il-ktieb. U dak li jkun anke kliem, ġifieri jekk pereżempju kif aħna, kollox sew minn dak it-tip ta' frażijiet. Dak it-tip ta' dak il-tip ta' frażijiet u jistgħu jindew f'kull qasam tal-ħajja, pereżempju jibdew mill-ajruport, u mbagħad ikomplu bil-lukanda jekk imorru xi ristorant jafu x'għandhom jornaw, x'għandhom jgħidu jekk imorru jixtru għandhom lista tal-affarijiet u ma jindunaw li l-Maltin jieħdu gost jitħattu magħhom bil-Malti, mhux dejjem bl-Ingliż. U r-Russi, ċerti Russi japprezzaw ħafna lingwa Maltija, jippreferu jitkellmu bil-Malti l-ewwel qabel kollox hawnhekk. Sabiħ illi dal-konċett jibda jidħol iktar għaliex ħafna nies igergru pereżempju illi ikollok diversi barranin li jaħdmu fis-settur differenti. Semmejt li restaurants pereżempju. U ma jkunux kapaċi ikomplu jaqdu lil dak li jkun. Jaqdu lil dak li jkun bl-ilsien. Bl-ilsien nattiv tiegħu li huwa naturali, pereżempju mhux kulħadd jaf ngħidu kif hija l-Ingliż u mhuwiex obbligat f'pajjiżu stess irid iħossu komdu. Mhux issu qiegħed barra minn Malta, f'pajjiżu stess. Jiena wieħed minn dawk li nemmen li kull barrani biex jaħdem f'Malta għandu jkollu l-bażiku tal-ilsien Malti. Irid jagħmel dak l-isforz, m'hemmx għalfejn li jsir professur tal-Malti, ngħidu kif hija. Ma jrid ikun kapaċi jitħadded bil-Malti. Inkella ma jingħatax ix-xogħol. U anke jħossu lilu nnifsu aktar konfidenzja hawnhekk u aktar kapaċi fil-ħajja għax meta tagħmel xi achievement tħossok aħjar. Ovvja. Bħal meta inħossni vera komdu nitkellem miegħek li kważi nazzarda ngħid li għandek il-Malti ħafna aħjar minn ċertu nies illum il-ġurnata ta' kif jutilizzaw. Il-Malti imma mbagħad b'mod divertenti għax hawn min jgħidlek il-Malti huwa r-romanzi u għall-drammi. Fil-ħajja ta' kuljum il-Malti inti li tistudja l-lingwi taraħ li huwa ilsien modern jew inkella ilsien li ħanajdlek iktar jotta l-dari. Le, huwa jista' jkun l-ilsien modern kemm trid jekk in-nies ħajjieħdu ħsibu u ħajtuh importanza, pereżempju fil-qasam diġitali. Jew pereżempju fil-ħajja ta' kuljum li ewwel qabel kollox il-Malti u l-informazzjoni kollha trid tingħata bil-Malti l-ewwel u kif nafu lingwa hija xi ħaġa ħajja li tiżviluppa kuljum. U fil-Malti biex nżommuh ħaj u aġġornat, rridu ndaħlu xi kliem għal kunċetti jew oġġetti ġodda li tfaċċaw fil-ħajja, mhux ngħidu aħna m'għandniex kelma fil-Malti nużaw kelma Ingliża, le, rridu noħolqu din il-kelma jekk m'għandniex s'issa fil-Malti biex jibqa' jintuża u jibqa' b'saħħtu. Għax ħanajdlek jiena ngħid li lingwa Maltija lingwa nattiva nista' ngħidlek hija xi ħaġa li tagħti sens tal-identità li dak li jkun. U s-sens tal-identità issaħħaħ lill-bniedem din id-dinja. Bla dubju. Importanti. Il-fatt li il-Malti huwa wieħed mill-lingwi uffiċjali wkoll tal-kontinent tagħna u tal-Unjoni Ewropea żgur li juri l-valur tiegħu wkoll. Żgur. Ħafna ilsna oħrajn
m'għandhomx dan il-privileġġ, inti jaraf dan il-privileġġ, u nkomplu nħeġġu lil ħafna Maltin biex ikunu qegħdin jippromovuh ukoll. Għandek rivista oħra interessanti hemmhekk li nixtieq. Hawnhekk iva, nixtinuri, fejn għandi il-paġna tiegħi. Ir-rivista dwar xi x'inhi? Ir-rivista Maltese Herald, rivista kulturali, toħroġ ibbażata hawn f'Malta. Sewwa. Toħroġ kemm hawnhekk kif ukoll tinqara fir-Russja. U qaluli li l-paġna tiegħi hija vera tqajjem ħafna interess popolari fir-Russja. Naħseb huma jisiru jafu dawn l-affarijiet mill-kliks għax online ukoll tinqara. U qaluli li popolari ħafna. Hija fost l-aktar infittxija, pereżempju hemmhekk fuq xiex ktib. Hawnhekk l-ewwel faċċata għandi tip ta' lezzjoni tal-Malti għar-Russi. It-tieni faċċata hawnhekk għandi poeta Russu u x-xogħol tiegħu tradott għal-Malti. Okay. U fuq tielet paġna għandi is-siġra, l-ewwel parti ta' storja siġra ta' Prof. Ġo Friġġieri. Eżatti. U hemmhekk qegħdin naraw ukoll bil-alfabet. L-alfabet Russu deriva, is-siġra bir-Russu Ġifieri hemmhekk għandek miktub, jekk naraw it-titlu. L-ewwel għal ħafna nies dak huwa karattru. D, itra D. Dik hija D. D. Sewwa, spjegali eżatt hemmhekk x'aħna naraw. Ġifieri jien qed naraf biss il-Prof. Friġġieri, il-bqija m'għandix idea. Il-bqija il-bidu ta' storja tiegħu u t-titlu deriva li bir-Russu tfisser is-siġra. Okay. U dan huwa eżempju tal-alfabet ċiriliku. Jiġifieri fir-Russu m'għandikx l-artiklu. Le, u dik hija problema kbira għalija sfortunatament għax jiena dejjem ma nħossux l-artiklu u l-aktar żball komuni tiegħi, pereżempju nista' ndaħlu fejn m'għandux ikun jew anzi bil-kontra ma nużax. U bekk nintaraf li sni. Li hemmhekk imbagħad jgħidu li mhix Maltija. Però tista' tispjegana ftit allura ħan daħlek xogħol jiena fl-aħħar ftit ħin li għandna tfadlilna 2 minuti. Il-Russu, jekk nerġgħu nħarsu, jekk nerġgħu intella waħda sur direttur, is-siġra bir-Russu. Li siġra tfisser? Deriva. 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 Mela, jekk qed naraw hemmhekk il-E. Issa, ġifieri tista' tispjegali x'għandna eżatt mela dik hija l-ewwel waħda D. D u mbagħad E bħalma hija F fil-Malti. Tista' tgħid u mbagħad għandek itra R. Dik hija R, li għalina dik hija P. Le, R bir-Russu. U mbagħad E, u mbagħad V, issa B tiġi bil-Malti. Fil-fatt kont ħansaqsik għalfejn għalina hija B kapitali dik. Fir-Russu dik x'tiġi? V. U mbagħad għandek itra O. Ġifieri il-vokali jibqgħu l-istess simboli. Ara, tista' tgħid il-vokali jibqgħu. Imma mbagħad itra I ta' tikka. Mbagħad bir-Russu itra I tiġi tista' tgħid issa itra N tal-alfabet Malti. Dik terġa' differenti. Però il-messaġġ naħseb huwa wieħed illi xi ħadd kultura differenti, xi ħadd bi skola differenti, imma bimħabba lejn il-lingwa ma sabx diffikultà, anzi, il-ġurnata għandi qudiemi lill-persuna li qed tagħmel dottorat propju fit-traduzzjonijiet u jiena lija ambaxxatur ewlieni tal-ilsien Malti fir-Russja. Jana, nirringrazzjak ħafna, proset ukoll tal-dawn il-ħiliet kbar li għandek u anke tas-suċċessi li qed tikseb u nawguralek ferm iktar suċċess fil-karriera tiegħek. Fidejkom biex tapprezzaw jiena lija l-ikbar punt tal-identità tagħna il-sienna u tkunu qegħdin tħadnuh ukoll. La niġu lura, il-sien inti kemm xejn, inti wkoll imma trid twiġibni bil-kontra fuq 22-913-913. Għal aktar tard. Vera bra. Jean-Claude Mikallef jirringrazzja lil MAF Hairdressing għax-xar, Maison de la Beauté għal trattamenti ta' żbuħija u Sira Gazzo għal żraben u ħwejjeġ.